Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Il-mulej u d-dawl u s-salvazzjoni tiegħi minn min għandi nibża. Il-mulej u l-ken tiegħi quddiem min għandi nitwerwer. Dawk li għandhom għalija l-edewa tiegħi u ma jitfixklu u jaqgħu. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa kif inhu xieraq nagħmlu eżami tal-kuxjenza u nitolbu maħfra sinċira lil Alla. Int li tiftaħ dirajk lil midinbin u taħfrilhom mulej ħniena. Int ir-raj it-tajjeb li tara fin-naċ tiegħek Kristu ħniena. Inti li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu fil-qudiesa hija b'ringrazzjament lil Madonna għal grazzja li qalet. O Alla li minnek ġej kull ġid fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex fid-dawl tiegħek nintebħu kif għandna nġibu ruħna sewwa u bil-għajnuna tiegħek ngħixu hekk ta' bil-ħaq b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Slaten. F'dak iż-żmien Elija wasal fil-Ħoreb, il-muntanja ta' Alla. Hemmhekk daħal fl-ar u għadda l-lejl ġo fih. U Alla qallu, oħroġ u oqgħod fuq il-muntanja quddiem il-mulej. U hemmu jgħaddi l-mulej riħ qawwi b'saħħa li jonfoħ fuq il-muntanji u jfarrak il-blat. Għadda quddiem il-mulej, imma l-mulej ma kienx f'dan ir-riħ. Wara dan ir-riħ teżżet l-art, imma l-mulej ma kienx f'din it-teżżiża. Wara t-teżżiża kien hemm in-nar, imma l-mulej ma kienx fin-nar. Wara n-nar inħasset żiffa ħelwa. Elija kif ħassa għatta wiċċu bil-mantell, ħareġ barra u waqaf f'bipilar. U fil-ħin jisma' leħen jgħidlu, x'inti tagħmel hawn, Elija? U hu wieġeb, għandi qalbi tħeġġeġ għall-aħħar għall-mulej, Alla tal-eżerċiti, għaliex uliet Iżrael ħallew il-patt tiegħek, farku l-altari tiegħek u l-profeti tiegħek qatluhom bix-xabla. Jien waħdi bqajt u qegħdin ifittxu jneħħuli ħajti. Il-mulej qal lil-Elija, itlaq u erġa' aqbad triqtek lejn id-deżert ta' Damasku. U malli tasal idlek lil Ħażael bħala sultan ta' Aram u hekk ukoll lil Ġeħu bin-Nimsi idilku sultan ta' Iżrael u lil Eżiżew bin Safat ta' Abel Meħola idilku profeta flokok. Il-kelma tal-mulej. Daħajr lil-Alla. Għas-salm responsabli nwieġbu jinwiċċek infittex mulej. Jinwiċċek infittex mulej. Isma' mulej, leħen lajta tiegħi, ħenna lija u eġibni. Ejja, qed f'qalbi fittex il-wiċċuj. Inwieġbu, jien wiċċek infittex mulej. Jinwiċċek infittex mulej. La taħbix wiċċek minni. La twarrabx bil-erra l-qaddej tiegħek. Inti l-għajnuna tiegħi. Inwieġbu, jien wiċċek infittex mulej.
Nemmen li qed nara t-tieba tal-mulej fart il-ħajjin. It-tama fil-mulej. Żomm sħiħ u qawwi qalbek. It-tama fil-mulej. Ngħidu, jien wiċċek infittex mulej. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. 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 Iddu fid-dinja bħal kwiekeb. Żommu sħiħ il-kelma tal-ħajja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu, smajtu x'intqal, la tagħmilx adulterju. Imma jien ngħidilkom li kull min iħares lejn mara biex jixtieqha ikun ġamel adulterju magħha f'qalbu. Jekk għajnejk il-lemenija jgħalik okkażjoni ta' dnub, aqlaħħa barra warmija il-bot minnek, għax aktar ikun jaqbillek li tintiliflek biċċa waħda minn ġismek milli ġismek kollu jinxteħed fl-infern. U jekk idek il-lemenija jgħalik okkażjoni ta' dnub, aqtaħħa barra warmija il-bot minnek, għax aktar ikun jaqbillek jekk tintiliflek biċċa waħda minn ġismek milli ġismek kollu imur fl-infern. Intqal ukoll min jibgħat lil martu ikollu jagħtiha l-kitba tad-divorzju. Imma jien ngħidilkom li kull min jibgħat lil martu barra każ ta' żwieġ ħażin iwaqqagħha fl-adulterju u min jiżżewweġ waħda mibgħuta minn ħaddieħor jagħmel adulterju. Din hija l-kelma tal-mulej. Namlu ħsieb qasir fuq il-Vanġelu. Mela eżis id-dnub huwa azzjoni li taqtanna mill-imħabba ta' inkunu mifrudin minn Alla. Jistgħu jkunu diversi eżis l-okkażjonijiet li jwaqqawna fid-dnub. Forsi l-iktar ħaġa importanti tafu x'inhi li meta ninduna li qed f'dan l-istat mhux nibqa' fid-dnub imma inqum u nerġa' nibda mill-ġdid. Imma dan kollu ħuti Ġesu illum f'din is-silta qiegħed jiftħilna għajnejna sabiex nidentifikaw id-dnub tagħna f'ismu. U fil-waqt li nagħmlu din il-ħaġa inqaxtu anke minn din il-ħaġa minna nfusna inwarbuha. Il għaliex mhux dejjem faċli għalina forsi li nagħmlu dan minħabba id-djufija tagħna. Bambin jaf li aħna fraġli u propju għax fraġli il-mulej jaħfrinna u kull darba li nidimbu jaħfrinna. Allura u għalhekk li għandna bżonn nitolbu aktar kuljum għax it-talb għandha qawwa kbira illi dak kollu li aħna ikonna ta' tfixkil permezz tat-talb kollu nirbħuh. Allura li nitolbu eżis ifisser li ngħixu il-preżenza t'Alla. Għax knejx il-preżenza t'Alla l-24 siegħa, avolja jiġi x'jiġi, jiena żgur, jiena qawwi għax Ġesu sa jagħtini l-għajnuna biex nirbaħ lili nnifsi. U allura huwa dan li nissel fi eżis il-ferħ, il-paċi u t-tranquillità. Naturalment ma jfissirx li l-problemi u d-diffikultajiet li konna joqosfru, dawn jibqgħu hemmhekk. Imma il-mod kif naffaċċjawhom żgur jinbidel. U allura tajb li ngħidu l Ġesu kif ngħidu fis-Salm.
jekk tal-ħtijiet inti tagħti każ mulej min jista' jżomm sħiħ fik hemm il-maħfra. Allura din tagħmlilna kuraġġ li għalkemm minħabba debolizza aħna nistgħu inġarbu il-ħażen imma bil-grazzja t'Alla u bir-rieda tajba tagħna nkunu kapaċi ngħidu le dak li hu ħażin u ngħidu iva dak li huwa tajjeb bil-wieqfa. Ħuti jinresqu t-talb tagħna quddiem Alla għani fil-ħniena u nitolbuh joħloq fina qalb safja għalhekk ngħidu o Alla oħloq fina qalb safja. O Alla oħloq fina qalb safja sabiex il-Knisja taqdi dejjem il-missjoni tagħha mingħajr kompromessi nitolbu. O Alla oħloq fina qalb safja sabiex kull istituzzjoni teduka l-ċittadini għal rispett lejn il-ħajja u l-valur tal-familja nitolbu. Sabiex ir-rispett lejn id-dinjità tal-persuna iwaqqaf il-vizzju ta' droga, l-isfruttament tal-mara u t-tixrid tal-pornografija nitolbu. Sabiex aħna l-kollha miġbura ma nibżgħux mis-sakrifiċċju u ngħixu b'koerenza mal-Vanġelu nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu it-talba personali tagħna. O Alla li tridna naqduk b'qalb safja u sinċira, għatina li nħossu u narfu lilek sabiex nagħmlu dejjem ir-rida vera u mqazza tiegħek int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna il-ħobs li din nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek Alla għal-dejjem. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Imbirek Alla għal-dejjem. Il-qana mulej Alla tagħna li wniedma quddiemek u għamel ikun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti widnuk tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-missier li jista' kollox. Jien għal-mulej mill-dejk is-sagrifiċċju għat-tifri l-glorja ta' ismu ħtiġijiet tagħna ta' Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Ixħet mulej ħarsa ta' tiba fuq is-servizz li aħna qegħdin nagħtuk u għamel l-offerta tagħna tkun toġbok u tqawwina fl-imħabba tagħna lejk bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfa'ha lejk, mulej. Niżugħ ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien roddulek ħajr bibnek l-għażiż Ġesu Kristu l-verb tiegħek li bih inti għamilt kollox li inti battunna bħala Salvatur u feddej magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u imwieled Marja Verġni. Huwa temm ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib
biex joħolna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmina l-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġlu u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 li Alla tal-eżerċiti. Smertu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet. Mbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew inti mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadrak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi li ġrad il-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu biex xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadrak. Dan hu l-misteru tal-fidi u l-mulej huwa qam minn bejn il-witax u l-mulej kull irkopa tamile kull il-sin jistqar Ġesu hu il-mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nraddulek ħajr għax għoġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontan nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqoftana Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tagħna u f'dawk l-irbieħ li m'għandhomx min jitlob għalihom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sef tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazzom Alla Marija, ma' San Ġusepp Żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qadisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u
u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-Missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil mnuħat għalina. La daħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek. Inħallilkom islim, natikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se tqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħajja. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-Missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu li għalinna. Jien u l-ħobs ħaj li niżel mis-sema. Min jiekol minn dal-ħobs jgħix għal dejjem. Ħen dawk li jersqu lejh u jirċevuh. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Grazzi, Signor Alla. Inħobbok, Signor Alla.
أعمل مليلك للشرب اللي أخذنا يكون يسبينا على خير تدين أمين. O Marija kemm int grazzjuża, inti l-om li żied glorjuża, inti l-bint inti l-arusa tal-imqazza eternità. Mela lilek o Marija, aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek imħennija niġu ngawduk fl-eternità. Nitolbu. Saħħaħna mulej bit-qarbina li għamilna biex għal-ħnina tiegħek ninħallu mill-irbit ta' ħżunietna u nimxu l-qoddim fit-triq tajba bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Nfaħru lil-Marija tal-Alla u tal-bnedmin, nannula li zibaħanja bil-feta qlub safin. Marija ħanina min qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed tawlidek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.